Silvio Parnis, segretarju parlamentari responsabli mill-anzjani u l-persuni b'diżabilta, ammetta il-falliment tal-gvern meta qal li bħala pajjiż m'għandniex kontroll ta' kemm imutu nies bil-COVID-19. Mhix sa aħna jiena m'għandix kontroll fuq l-imwiet tan-nies. Tul il-programm extra fuq TVM, Silvio Parnis qal li l-pandemija ma ġabiex il-gvern Laburista u nsinwa li kif imxew l-affarijiet ftit li xejn se ta' jsir aktar. L-ġabba l-gvern, dinja pandemija, ma d-dinja kolla, dak li kellna nagħmlu għamil nieħ. Mistoqsi minn Saviour Balzan jekkux kollox taħt kontroll, Parnis wieġeb hekk. Ma jistax jiġi xi ħadd bħal b'kull rispett Matthew Fellow jgħid everything under control qed imutu n-nies. Jiena kieku kont ninkwieta sefi kieku m'għamilna xejn. Kieku m'għamilna xejn, kieku ħallejna l-affarijiet kif kien. Fil-waqt li tenna bosta drabi. Din il-frażi. Kieku l-inkwieta kieku m'għamilna xejn. Evidenti li Parnis kien skomdu bid-domandi u qal li sa issa fid-dar tal-anzjani tal-Gura kien hemm żewġ timwiet anqas mis-sena l-oħra. Meta wieħed jikkompara bejn 2019 fl-istess perjodu u 2020 din is-sena 102 inqas. Saviour Balzan iwieġbu hekk. Ta' tibtu argument tagħmlu Don il-Trump. Intant Parnis għalaq l-intervista billi qal li hu mhux jinkwieta għax għamel ħafna biex jikkontrolla din l-imxija. Jiena ninkwieta biss kieku m'għamilx xejn quddiem din il-pandemija. James Aaron Ellul għal Net News.